Numru ta' proposti konkreti mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, proposti li juru l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal politika nadifa. Meta kien qed jitkellem waqt intervista li saritlu mill-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News, Fabian Demikoli, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li t-tieni missjoni politika tiegħu hija li jnadda fis-sistema politika darba l dejjem. Jiena qed nagħmilha t-tieni missjoni politika tiegħi illi jekk ma nagħmel xejn din żgur nagħmilha. Illi nnatfu s-sistema politika f'pajjiżna darba għal dejjem biex il-ħmiġ illi rajna fl-aħħar 4 snin ma nerġgħux narawh. Fost dawn, il-proposta ta' maġġoranza ta' 2/3 fil-Parlament għal ħatriet importanti fil-pajjiż. Jekk inkun Prim Ministru, inċedi il-poter tiegħi illi naħtar jien lil dawn in-nies biex jien żgur ma naħtarx pupazzi illi jagħmlu dak li ngħid jien, le, naħtar nies illi jagħmlu dak li hu fl-interess tagħkom. Proposta oħra konkreta hija dik tal-ħatra ta' kummissarju dwar standards fil-ħajja pubblika u kodiċi ta' etika serju. Ikun hemm xi ħadd bil-lenti fuq l-imġiba tal-politiċi. Iva, kellna problemi f'dawn l-4 snin bl-imġiba tal-politiċi. Aħna rridu li jkun hemm kummissarju apposta dwar l-standards fil-ħajja pubblika biex ċertu affarijiet illi jsiru jiġu investigati u jkun hemm xi ħadd li jitkellem, mhux ikollok politiku li jiftaħ kumpanija segreta fil-Panama u qisu xejn mhu xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fit-dettall dwar l-aħħar żviluppi fil-każ ta' korruzzjoni u ffoka diskors tiegħu fuq il-Bank Pilatus li kien fiċ-ċentru ta' din il-kontroversja. Simon Busuttil jistaqsi x'għamlu l-MFSA, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali dwar dan il-bank. X'kienu qed jagħmlu l-MFSA li tawh liċenzja? X'kienu qed jagħmlu għal din is-sena il-Kummissarju tal-Pulizija jekk hemm il-possibilità ta' ħasil ta' flus? X'kien qed jagħmel l-Avukat Ġenerali? Hawnhekk qegħdin naraw li mhux biss għandna bank fiċ-ċentru tal-attenzjoni imma għandna l-istituzzjonijiet li suppost qegħdin b'sebgħinej fuq il-bank li mhumiex jagħmlu xogħolhom. U din nuqqas ta' azzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija ċar l-impenn tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista li jaħtar Kummissarju tal-Pulizija ġdid. Fl-ewwel ġurnata lill-Kummissarju preżenti ngħidlu sieħbi int kompli mexmex il-fenek, imma il-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija sejra għand bniedem serju illi xogħlu jaf jagħmlu, kapaċi jagħmlu u jagħmlu b'serjetà mhux waqqajta ċajt il-korp tal-Pulizija. Simon Busuttil kritika d-dikjarazzjoni ta' Joseph Muscat li għatandu fiduċja f'Keach Kembri u staqsa x'irid iktar Muscat minn investigazzjoni kriminali biex ineħħi lil Keach Kembri. Xi trid aktar minn investigazzjoni kriminali minn maġistrat, Prim Ministru, tibqax titħaq bin-nies, ilek titħaq bin-nies 4 snin, ser tibqa' titħaq bin-nies anki lejliet l-elezzjoni. Għandna qudiemna għażla bejn l-interess ta' Muscat u l-interess ta' Malta. Kull vot jiswa biex noħorġu l-pajjiżna mill-isqaq li tħallna fih. Tem jgħid Simon Busuttil.